34 kontestant naqdu taħt saqaf wieħed biex fuq medda ta' jumejn jikkompetu kontra xulxin fl-ewwel turnew tax-xorta tiegħu li qatt sar f'Malta bl-isem ta' The Warhammer 4K Grand Tournament. Ir-rebbieħ ta' dan it-turnew se jkollu l-opportunità li jitla l-Amerika fl-ewwel Championship dinji f'Atlanta fejn jieħu sem ma' bosta kompetituri minn madwar id-dinja. Tkellimna ma' David Caruana li hu l-President tal-Malta Warhammer 40K Association li spjegalna aktar dwar din il-logħba. Il-logħba hija logħba tabletop strategy game fejn jkollok il-modelli li huma tiegħek jgħodu bħala l-armata tiegħek u tintlab kontra l-armata ta' xi ħadd ieħor fejn tipprova tiskorja points fuq ċertu objectives u tittoħloq ċertu xenarji biex inti tkun tirbaħ l-opponent hija simili ħafna tal-logħba ta' chess, però hemm iktar libertà għax għandek mejda ta' 5 piedi u 4 u tirbaħ l-opponent bil-armata tiegħek kontra tiegħu. Warhammer hija tabletop strategy wargame fejn żewġ plejers jew aktar jilagħbu kontra xulxin b'armati ta' karattri differenti. Ir-regoli tal-logħba pubblikati f'numru ta' kotba jiddeskrivu kif wieħed għandu jmexxi l-karattri fuq il-wiċċ tal-logħba u jiġġieled f'tip ta' combat b'mod u maniera li jkun ibbilanċjat u ġust. David spjegalna dwar kif dan it-turnew huwa opportunità tad-deb għal min hu dilettant. Din hija l-ewwel event li qatt kellna ta' dan is-size, qatt ma kellna waħdek ġo Malta u l-ewwel darba li għandna plejers ġej minn barra biex jikkompetu magħna. Għalina hija xi ħaġa ta' preġu għax hawn Malta qatt ma kellna barranin jiġu hawn Malta biex jikkompetu magħna. Dejjem aħna konna nitilgħu barra biex jikkompetu magħhom. Hopefully is-sena d-dieħla u s-sena ta' wara jkollna iktar barranin jiġu hawn Malta li kapaċi tgħin tolli livell tagħna stess bħala plejers u anki rappreżentazzjoni ta' Malta mal-plejers u l-komunità ta' barra. Ir-rebbieħ se jkollu l-opportunità li jirrappreżenta lil Malta fl-Amerika grazzi anke għal Gaming Malta.